se nxandru messaġġ mill-Eċċellenza tagħha Mary Louise Kollero Preka, President tar-Repubblika ta' Malta. F'lejlet il-miliet, nixtieqkom tingħaqdu miegħi f'dan il-mument qasir ta' riflessjoni dwar xi fisser għalija l-miliet. Din ġraja kbira li seħħet aktar minn 2000 sena ilu. U s-sinifikat tagħha għadu relevanti sal-lum. Għalija s-sinifikat tal-miliet mhux marbut ma' kemm rigali se naqla jew kemm se nieklu nixorbu iżda huwa marbut ma' x'tirrappreżenta l-ġraja propja li seħħet fl-Għar f'Qajjar ta' Betlem. L-għażla ta' Għar f'Qajjar biex jitwiled binalla lija hija sqarrija qawwija li ifisser li nkunu kemm inkunu tajbin, iridu dejjem naħsbu f'dawk li huma l-aktar vulnerabbli fostna. Għalhekk għalija dawn il-festi nqishom bħala l-mument fis-sena fejn nirrifletti aktar dwar dawk il-familji u individwi li huma mċaħda mill-aktar affarijiet bażiċi. Nirrifletti ħafna wkoll fuq gruppi ta' tfal fostna li, pereżempju, jiexu fid-djar ta' tfal, għalkemm imdawrin li mħabba u blozza ta' persuni mill-kleru lajċi li jħobbuhom u jieħdu ħsiebhom bla kundizzjoni. Naħseb pereżempju fuq dawk it-tfal qed ikunu mitluba jażlu mal-liema ġenitur qattaw il-miliet u l-ewwel tas-sena. Naħseb fuq dawk it-tfal li għandhom xi ġenitur jew iż-żewġ ġenitur il-ħabs. Naħseb fuq dawk it-tfal li qed jiġu bulid. Naħseb ukoll fuq dawk it-tfal li jaraw vjolenza fid-dar. Jiġu f'moħħi wkoll dawk in-nisa u rġiel li huma vittmi ta' vjolenza domestika. Dawk li jinsabu waħedhom. Dawk morda, dawk l-anzjani minsija, dawk li tilfu xi ħadd mill-eżiż tagħhom, dawk li lejla jista' jkun li se jorqdu fit-toroq tagħna, dawk li jbatu minn problemi ta' saħħa mentali. Nemmen li f'dawn il-jiem ta' ferħ dawn kollha għandhom ikunu fiċ-ċentru tal-ħsieb ta' kull minnu ta' rieda tajba u responsabbli. Fiċ-ċentru ta' din il-ġrajja ta' aktar minn 2000 sen ilu hemm il-maxtura tas-sewwa li tibqa' tfakkarna li aħjar is-sħana tal-bejjem mill-komfort esaġerat impossibbli li twiet id-dinja fierħa. Il-maxtura fl-Għar ta' Betlem għalija hija metafora ta' mħabba, ta' umiltà fit-tmexxija ta' kobor fis-sempliċità ta' stedina miftuħa r-ritorn lejn dinja ta' sustanza, ta' valuri u ta' realiżmu. Ġrajja tas-sew kbira li ma għamititx. Għax mhix żarbun tal-aħħar moda jew kappell tad-ditta jew ġojel il-ellex jew drab mill-lefjen jew opportunità ta' darba ritratt. Hija ġrajja qarwiena minn kull alienazzjoni materjali li għandha tgħinna narfu li t-tlellix tal-mument mhuwiex tweġiba tajba għal mistoqsijiet il-kbar li toffrilna l-ħajja. Mistoqsijiet bħal x'qed nagħmlu hawn? X'inhija l-vokazzjoni tagħna bħala bnedmin? Kif nistgħu nibnu dinja ġusta u soċjali? Kif nistgħu ngħixu fil-paċi ma' xulxin mingħajr ma naħkmu lil xulxin? Kif nistgħu niggarantixxu dinja ambjentalment b'saħħitha lill-poplu tal-lum u ta' għada? Kif nistgħu nkattru u nqasmu l-ġid b'mod ekwu? Kif nistgħu nilqgħu lill-għarna stranġier b'mod aktar uman? Kif innislu it-tama għal dawk li waslu li jaqtaw qalbhom mill-ħajja? Kif nistgħu nibnu modelli tajbin għal uliedna imxenqina d-direzzjoni fil-ħajja? Dawn hu mistoqsijiet oħrajn ma jitwiġbux meta nħallu l-allerazzjoni tal-mument tifridna mis-sustanza tal-ħajja. Il-bot mid-dawl u d-baħrit il-ġrajja li qegħdin niċċelebraw għandha tnissel fina l-paċi għax fis-sempliċità u l-ġenwinità tagħha ma timbuttaniex biex il-ħin kollu nidru dak li maħniex.
Ġrajja li tridna nibqgħu dak li aħna, bnedmin awtentiċi li nifmu l-għażliet morali li ġġib magħha. Għażliet li ma jinxtrawx bil-flus, għażliet li ma jitpartux mal-fama, mat-titli, l-pożizzjonijiet, mal-poter, mal-ambizzjoni. Għażliet li fuq kollox huma onjin fl-ispirtu u s-sustanza tal-kelma mħabba. Ġrajja li tejna nifmu x'inhuma l-vera prioritajiet tal-ħajja. Kien l-ar eri u meħlus minn kull ambizzjoni materjali li saħħar l-islat immaġi, sinjuri u mhux il-kontra. F'dan il-każ, il-messaġġ tas-sewwa, il-paċi, is-solidarjetà u l-ġustizzja soċjali rebaħ fuq l-għana materjali u fuq il-kilba l-poter u l-ħakma tal-ġinus. L-ar ta' din il-ġrajja jurina l-vera ħelsin tagħna, it-triq għal dinja sostenibbli. M'għandix dubju li minni tistennew li mmexxi bl-eżempju li nkun l-ewwel waħda li nagħmel dan, li niftaħ qalbi u l-bib tiegħi għal bżonnijiet tagħkom. Hekk ippruvajna nagħmlu din is-sena u hekk inkomplu nippruvaw nagħmlu. Xi wħud jaħsbu li dan mhux xogħol il-President. Jien nistaqsi. Jekk it-tarbija tal-maxtura f'Bethlehem kibret biex ħaslet sansitra riġlejn l-Apostli, m'għandniex aħna nippruvaw nimitaw din l-imħabba li ma tgħidlekx inħobbok jekk u lanqas tgħidlek inħobbok imma, iżda imħabba bla kundizzjoni li tgħidlek inħobbok inti kif inti. Għaldaqstant irrid li din il-Presidenza tkompli tkun opportunità biex bil-fatti ngħixu din il-ġrajja kbira ta' kuljum. Irrid tassew li fis-sena li ġejja l-Presidenza terġa' tkun il-proġett opportunitajiet tal-poplu kollu bla ebda distinzjoni. Irrid li s-solidarjetà tkun esperjenza konkreta u dejjema, mhux retorika f'saħħna ta' mument. Irrid li l-imħabba issib il-milja tagħha fl-azzjoni u mhux fid-diskorsi. Fuq kollox nixtieq li permezz tal-mijiet ta' volontiera jaħdmu l-Presidenza u ma tant taqdiet li jaħdmu b'riss is-soċjetà tagħna. Intom temnu li hawn ħafna li jridu li l-ispirtu ta' Bethlehem jigwidhom, li hawn ħafna li kuljum iridu jgħixu l-miliet. Filwaqt li ningrazzjakom minn qalbi ta' ħidmietkom tul din is-sena l-messaġġ aħħari tiegħi huwa messaġġ ta' faraġġ u tama. Irrid ngħidilkom li m'intkomx waħedkom fit-tbatijiet u t-tabijiet ta' ħajjitkom, li lanqas il-lejl mu daqshekk mudlam, irrid ngħidilkom li intkom kontinwament tinsabu f'ħsibijieti u f'qalbi li intkom fil-fatt ir-raġuni ewlenija tal-missjoni tiegħi. Intkom se tibqgħu is-sustanza ta' ħidmieti. Magħkom irrid inkompli niddialoga, nirrifletti u naġixxi b'risq il-ġustizzja soċjali. Għax fejn m'hemmx ġustizzja soċjali, m'hemmx paċi. Għaldaqstant lilkom ilkoll, jienu żewġi Edgar u l-familja tiegħi nixtieqilkom mill-tieni u sena 2016 li fija ngħixu dal-avveniment straordinarju b'mod ordinarju kuljum. Il-miliet it-tajjeb lil kulħadd. Niltaqgħu fl-istrina l-għada tal-miliet. Għadna kemm xandarna messaġġ mill-Eċċellenza tagħha Mari Louise Colero Preca, President ta' Repubblika ta' Malta.